Grazzi tal-li ġejtu, somma, jidili li għaw aktar nies mis-soltu, grazzi. Probably tort ta' nanti, somma. Xi 15-il sena ilu jew forsi 16 ġewwa Helsinki, il-Finlandja, tlaqqa seminar internazzjonali kbir. Illi għalih ġew mistiedna l-iktar imħuħ produttivi li kien hemm fid-dinja dak iż-żmien. Mhux jien qed ngħid, huma qalu stiednu the most productive minds. Issa biex intikom idea ta' min kien hemm. Dak iż-żmien kien jistema' ħafna fl-aħbarijiet jew fil-medja, insomma. ċertu kantant Irlandiż tal-Boomtown Rats, jidilli, kien jismu Bob Geldof. Dana kien attiv politikament, insomma kien jagħmel ħafna kunċerti li kien jistieden għalihom ħafna artisti kbar, kien jiġbor ħafna flus biex iqajjem kuxjenza fuq xi problema li kien jidhirlu li għandha bżonn tiġi magħrufa, xi ġuħ fl-Etjopja pereżempju, jew fuq l-AIDS, ma kemm naħseb. Ġifieri għamel ħafna ġid u ġabar ħafna flus u qajjem ħafna kuxjenza fuq ħafna suġġetti importanti. Lil dak stidnuh, sewa bħala wieħed mill-the most productive minds dak iż-żmien. U stidnu wkoll lil Stephen Hawking. So Stephen Hawking huwa raġel paralizzat totalment kważi, għandu ftit saħħa fis-swaba ta' jit waħda jew forsi tnejn, u dan meqjus li huwa l-aqwa moħħ fid-dinja llum wara Einstein. Npoġġiha kien fil-kosmoloġija u għandu l-aħħar kelma sewa. Kien se jmut, għamlulu magna speċjali li bil-ftit saħħa li għandu fis-swaba tidu jista' jittajpja u l-kliem li jittajpja jinstema' bħala diskors. Mela l-da stidnuh ukoll. Ġifieri kien hemm Bob Geldof u kien hemm dan u kien hemm ħafna nies oħra tal-istess ħaġa. U meta spiċċaw wara xi jumejn, xi weekends jiddiskutu. Aħna li ma konniex hemm, sewa, konna għalunna x'ġara. F'paragrafu żgħir għas dak li rajt jiena jidhirli f'xi website dak iż-żmien kien teżisti l-internet, jidhirli fuq il-BBC World, nirrispetta ħafna jiena, kien paragrafu żgħir u t-titlu tal-paragrafu kien illi l-univers huwa kumpless wisq biex jista' jaħkmu moħħ il-bniedem. U jena t-Santa Marija, madonna, fika kont kważi ħatta li jien ma li wastidnunix li għal dik għal winnis. Imma mbagħad fil-paragrafu kien hemm xi ħaġa li fiha xtomot f'ċertu sens. Il-kliem għalqas kif fimtu jien kien jgħid hekk, ara kien jgħid li kull wieħed minna ibda minn l-iktar wieħed l-ikbar moħħ li hawn fid-dinja bħalissa, jgħidu li l-ikbar moħħ huwa ta' Stephen Hawking, pereżempju. Sa l-iktar wieħed kretin, sa ġifieri qabel konna ngħidu sa l-iktar wieħed skarpan, ma skarpan le miskin, ma l-iktar wieħed kretin, ġifieri l-ikbar moħħ li żammu, ħadd minnhom mu qed jara kollox, sewwa ġifieri hemm l-istorja magħrufa li inti issek qed tara minn tieqa, sewwa it-tieqa tiegħek tista' tkun ikbar minn ta' ħadd ieħor imma dak li hemm fuqek ma' ġembek warajk x'aktar mhux qed tarah. Allura ma tafx kollox. Però kull wieħed minna huwa responsabbli anqas miegħu innifsu, sewwa. Illi jasal għal xi forma ta' konklużjoni minn dak li jara, id-dinja li jara, irid jasal biex jikkonkludi. Huwa inti ma nistax pereżempju kull ħaġa li nsaqsik jien tgħidli ma nafx għax m'għandix id-dejta kollha. Inti tiġi tista' kibla sewa biex topera fil-ħajja, biex tagħmel sens minn dak li tara, trid tasal konklużjoni mit-tieqa illi tara, sewa minn dak li taf. Inkella ma tkunx onest miegħek innifsek, irid ikollok opinjoni. Din l-introduzzjoni li tgħinni insomma nittama biex niġġustifika ruħi għaliex għażilt da s-suġġett. Sewa ġifieri għax forsi f'xi kultant ikun hemm xi kummenti daqsxejn waħda tad-daħk jew hekk imma bl-ebda disrespect lejn ħadd ġifieri kull wieħed minna minn dak li jaf irid joħloq dinja li tagħmel sens għalih għax inkella inkunu kulħadd ngħixu fil-chaos. Sewa issa. Ħanimxu biċ-ċoħra lejn nanna żomma. Jiena twilit fl-1955, iż-żejtun, sewa. Is-snin 50 huma dinja il-bot mill-lum, sewa. Kien hemm aneddotu kif twilet jien ukoll. Ommi, jiena kont it-tieni wilt illi wildet ommi. Sewa qabel kienet wildet ommi lil-loħti. U
wilditha id-dar ġo l-orfa. U tant kienet stħat mill-majjistra, ommi miskina jisa kien jisa balala, meta ġiet biex twellet lili. Ma qalet il-ħadd, kien hemm in-nanna però fid-dar ukoll ġifieri. U telet fl-orfa ommi meta ħasset l-uġieħ ġej u welditni mingħajr l-għajnuna ta' ħadd. U n-nanna, in-nanna, Katarin, di. Saret taf dil-biċċa xogħol meta samatni nibki, fortunatament bkej, insomma. U l-aneddotu kien li n-nanna talat tiġri. U kif ratni qalet madunna duk x'inhu kemm hu ikreh. Ġifier mill-ewwel bdejna tajjeb magħha sewa. Wara sirt naf li kienu ipproponew għall-Premju Nobel għad-diplomazija. Allura ommi miskina għamlet omora u żmiena tgħid lil kulħadd illi meta tarbija titwilet kera u mbagħad wara tisbieħ. Veru, x'aħna ngħidu kera fin-nieqa sabiħa fit-tieqa, sawaġ magħrufa. Insomma, veru, x'ma ħarkan rix kustur insomma. Ejja, mela is-snin 50 huma dinja l-bot iż-żejtun. Ejja ngħidu li jiena fl-ewwel 5 snin ta' ħajti ma kontx naf x'il-madoffi qed jiġri. Jien ma niftakarx stejjer ta' meta kont żgħir ħafna, sewa. Imma jien ngħidu li forsi minn meta kelli 5 snin, jiġifieri fis-snin 60, sewa. Bdejt nagħti każ tad-dinja x'kienet qed tgħid insomma. Issa is-snin 60 xorta huma dinja l-bot sewa iż-żejtun speċjalment. U jiena trabbejt ġo familja miż-żewġ naħat tal-kamra speċi illi kellhom kuntatt kbir mal-raba, mal-bidja. Ġifieri nista' ngħid li anki ġo żejtun aħna konna daqsxejn aktar rurali minn ħafna nies oħra, sewa. Konna nies twajba, ma kienx ħammalli assolutament ġifieri, però anki l-ambjent li tarbejt fih jien kien iktar rurali anki minn xi nies taż-żejtun. Issa dan fit-tfuliti kien daqsxejn waħda ta' problema għaliex ma nafx hekk għattilkom xi ma jiena twilit bajk ju għoli. Allura, meta inti tagħmilha ma' nies illi it-tarif tagħhom huwa pjuttost differenti minn tiegħek għax jiena kont naqra ħafna minn kmieni. Kienet problema, però llum tant tajt kemm jien kuntent biha għax l-ambjent li twilit fih jien dak l-ambjent rurali u l-klim li kelmuni, probabli għamilni dak li jien illum. Illum jekk għandi xi dikka fama jiena speċi għax nimbabas fil-Malti ta' fejn fil-kontest ta' Malti qadim, insomma naf il-mentalità qadima. Imma fil-bidu kien daqs waħda ta' problema, ġifieri il-generation gap naf sewwa x'inhi. Però fost il-qraba tiegħi kelli nannu mhux da ieħor, in-naħa missier insomma, illi jgħix 100 sena. Issa dan fit-tfuliti konna morru għandu kun artaħat għax kien jgħix ġo Razzett x'imkien il-barra miż-żejtun fejn ħalla l-karkura x-xitan. U konna morru għandu kun artaħat, insomma, però l-itwal konverzazzjoni il qatt kelli miegħu kienet hekk, kien jarani għalli Zepp. Jew nitlaq lem niġri, dak li però għax 100 sena insomma u fl-aħħar jien naf 10 jew 15 sena ta' ħajtu. Speċi inkiser fir-Razzett waqgħu u kiser siwa xi ħaġa u spiċċa f'dar tax-xjuħ. Bil-kelma anzjani tgħix kemm iddejjaqni, xjaħ insomma nkiser u mar f'dar tax-xieħ, mar f'dar tax-xjuħ. So meta mar f'dar tax-xjuħ jiena ħassejt il-bżonn li mmur narah. Sewa kont diġà issa lħaqt il-milja tiegħi kont bist għandi kemm bist l-40 dak iż-żmien insomma nimmaġin. U għallura sirt nafu bħala adult lil dan nannu. U kien impressjonani, kont qed ma kemm hu intelligenti ta' bniedem, ġifieri meta tqis tiftakar illi qatt ma mar skola ma jafx jaqra u jikteb sewa naħseb illi huwa materja prima tajba tispjega ftit għaliex jien daqshekk brav. Imma xi kultant dan nannu li kien dan veru impressjonani, insomma. Kien jgħid ħafna aneddoti għal ħafna żmien kont nafhom
kelma b'kelma bid-dialett kollox, ma mhux ta' qudiem in-nies ħafna somma ġifieri ma so. Imma kien tajjeb, kien impressjonant. Imma xi kultant kien jgħid xi ħaġa illi lili kienet tneħħili r-riħ mill-qala u tħallini bla nifs, bla kliem. Kienet xi ċuċċata kbira. U probabbli ġifieri il-memorja tifkira ta' waħda minnhom kienet il-bidu għaliex illum qiegħed hawn nitkellem magħkom għax ġifieri bdiet tberen fija din l-idea. Ħa ngħidilkom x'kienet. Konna qegħdin nitkellmu fuq ir-reverse osmosis. Issa ma konniex qegħdin nitkellmu fuq suġġetti xjentifiċi, sewa ma dana li ġara kien dak iż-żmien kienet għadha friska l-memorja illi l-gvern kien isaffi l-ilma ta' dranaġġ biex itih lill-bdiewa sewa. U kienet ilha sejra l-biċċa l-bdiewa kienu jużaw kienu kuntenti bih, però kien magħruf fost min jifhem u ma ġifieri illi ma tiġi issaqja ħafna bih għax kien ifottilek l-għalqa. Sewa jekk issaqja minn sena l-oħra bih dak iż-żmien għax issa llum talmu jsafu aħjar, insomma, kien imellaħlek l-għalqa li ma tittamel 20 sena. Allura pereżempju jekk inti għandek xi roqa patata għalikom, pereżempju, ma saqix biha, jekk hija għall-bejħ ora tsaqi biha. Ejja, u jiena biex nimpressjonant għandu insomma qed ngħidlu li l-gvern jonfoq ħafna flus u li llum Malta niddependu fuq daw il-magni biex insaffu l-magni tax-xorb, għatlu. U li però fl-xkur ilma tax-xorb daqshekk jiġi jiswa daqs fl-xkur whisky, jista' jinfenna biex impressjonaħet għax kont rajt isobtu. U nannu kellu l-katarretti, allora meta daħal l-isptar kienu konsiderati huwa xieħ wisq u dajjef biex jagħmlu. Allura ma kienx joqgħod ħabber rasu fejn ħares, ma kellu ħarsa jekk introspettiva ħafna somma, ħares lejha. U niftakar il-waqt li qed ngħidlu jiena li fl-ixkun ilma jiswa daqs fl-ixkun whisky. Għamel hekk, għalli ma jsaffuħx tajjeb daqs talla, għalli għax jien kemm il-darba rajtu kif jagħmel mir-rezzett. Issa din titlob daqsxejn ta' spjegazzjoni. Sewa dar irid jgħid. Il-nannu kien trabba ġo razzett f'post jgħidulu x-xerriek. X-xerriek qiegħed fuq ir-rieħ ta' Marsa Xlok. Jekk mur Marsa Xlok inti u tħares tagħti darek il-baħar u tħares l-art, tara l-art titla' hekk il fuq insomma. U hemm fuq ix-xefaq tista' tara żewġ palmiet. Waħda minnhom jidhirli għadha hemm l-iktar waħda mawġa hi fejn u trabba nannu insomma. Allura minn hemm fuq dak iż-żmien mix-xerriek. Nannu kien jista' jara l-port ta' Marsa Xlok bil-majestà kollha tiegħu, sewa. U xi kultant jew spiss fix-xitwa kien jara sħaba kbira sewda mimlija ilma. U kien jara isa beżżula nieżla minn ġo sħaba, sakemm tmiss mal-baħar, sewa. U dak għan-nannu kien il-mod ta' kif Alla itella l-ilma baħar, sewa, biex isaffih fir-reverse osmosis li fuq is-sħab. U għall-ewwel bqajt bħal miftuħ jien qed speċi ħassar kull da, però għax raġuni dak il-ħin ftakart f'konversazzjoni oħra li kelli snin qabel jien. F'parti, jiena f'żożiti, insomma peress li fid-dinja kull para l-paru, sewa kulħadd il-bambini laqqa, insomma. Il-formazzjoni ta' tfuliti ħatta ma' grupp ta' nies illi kienu jinkludu l-intellettwali kollha ta' Malta, ma fis-sens ta' l-imħawdin sewa ġifieri l-artisti, l-rivoluzzjonarji, r-radikali, insomma ġifieri kollha ħafna minnhom huma ministri issa l-huma Ejja, kien isir ħafna parties, speċjalment fid-dar ta' wieħed partikolari, insomma kienu hemm. U darba niftakar qiegħed f'konversazzjoni jiena ma' mhux ngħidilkom minnu għax tafu minnu illum mejjed. Imma dan ikbar minni fi żmien sewa, anke dak iż-żmien sinilu, u huwa meqjus da li huwa speċi missier l-arti moderna f'Malta. Jiġifieri kien meqjus li huwa avangardist, speċi intelligenti. U jiena qed nitkellem bl-arroganza ta' żożija, somma, u qed ngħid li jien għandi dubji kbar fuq l-eżistenza talla u fil-fatt ma nemminx. U dan ħares għalli allura l-istaġuni min jagħmilhom. U jiena dina speċi ftakar għalli nannu wkoll, għax dan ġifieri li tgħid illi Alla jagħmel l-istaġuni sewa, kien daqs waħda kbira wkoll għal dal-bniedem li huwa avangardist u minn ta' qudiem. U jien qedlu l-istaġuni, għax l-istaġuni jiġu għaliex id-dinja mhux qiegħda ddur fuq fus dritt, imma qiegħda ddur fuq fus immejjel.
Għetlu xi kultant fis-sajf aħna nkunu wiċċna ġo x-xemx. U fix-xitwa nkunu wiċċna il-bogħod mix-xemx. U daħares lejja jisuri tgħidli x'kont qed pejjeb Ibrahim U ġifieri din l-istaba kollha għaddiet ma' dimana meta n-nannu kien qal li kien jaf kif Alla isaffi l-ilma baħar. U meta niftakar ukoll li iż-Żejtun hemm kappella jgħidu l Sant Antnin illum qiegħda ma' Witilajn insomma mkett. Qabel konna naħsbu li tant. Illi fiha hemm statwa ta' Sant Antnin illi għandha ħolqa ma tara. Ma ħolqa. L-idea kienet li inti meta ma tagħmel xita kif jiġri spiss, l-Arċisqof kien jordna t-talba x-xita, l-Arċipriet miskien kien jitolba x-xita. Meta ma tagħmel xita kien jarġa' jitlob. Meta x-xita ma tagħmilx, xi bdiewa minn dik in-naħa kienu jaqbdu l-Sant Antnin, jorbtulu ħabel mal-ħolqa ta' daru, jnożluh ġol bir, biex jekk dan forsi jtum daqsxejn waħda ma jieħu. Issa jaħodha l-biċċa u jgħaddi kelma ma' min għandu jgħaddiha. Allura dak il-ħin qed inħares lejn in-nannu u ftakar f'dawn l-affarijiet kollha qed in-nannu qiegħed f'kumpanija tajba, speċi jien daqsxejn waħda stram, seba'. Però minn dak iż-żmien law nibtet fija din l-idea li nipprova nifhem jien il-viżjoni tad-dinja li għandhom ċertu nies, ġifieri issa qed nartikolaha hekk il-biċċa sewa probbli minn dawk iż-żminijiet bdiet. Waħda mill-affarijiet li tallimt malajr kienet illi għax inti biex tieħu tarif fuq id-dinja li prova naqbad jiena, hemm l-element tal-fantasija jew tas-sopranaturali wkoll. U li fuq da suġġett l-aħjar illi tmur fuq in-nisa, mhux fuq l-irġiel. Ħanispjega da xi jiena naf sew mill-esperjenza li n-nies tal-irħula u li il-ħaddiema huma ħafna konxi mill-ġerarkija tas-soċjetà. Jafu posthom fejn qiegħed u jafu. U anki huma bejniethom ukoll għandhom il-ġerarkiji ġifieri. U l-iktar li huma konxi tal-ġerarkiji huma n-nisa bla dubju sewwa. Jiena nwaħħal fin-nisa ngħidu aħna fl-ommijiet illi qerdu d-dialetti ngħidu aħna għax minn ommok jiddependi x'kelmitek sewwa n-nisa jafu sew x'inhu dak li jollik jew dak li jitfak lura u jafu li d-dialett jitfak lura allura erduh sewa. Jiġifieri n-nisa huma konxi ħafna tal-ġerarkija. Però nsib jiena li l-irġiel f'dak is-suġġetti illi xi kultant kienu jinteressaw lili, jiġifieri stejjer bħal pereżempju jien naf fuq il-ħares jew hekk ma kinux ituni wiċċ lili l-irġiel. Għax kienu inħoss jien li kienu jafu li daw l-istejjer ma jagħmluhomx ġid lilhom jiġifieri ma jridux juru illi jagħmlu dal-affarijiet. Biex tieħu eżempju jekk jiena saqsi l-missieri pereżempju, missieri bħal eżempju. Ngħidlu ommok kienet baħħar fi żmienha, jgħidli Katarin, ommok kienet baħħar. U jekk ngħidlu taf x'istejjer tal-ħares, jgħidli ommok taf, speċi morret l-ommok taf. Però meta trossu mal-ħajt ftit sewa. U ssibu mument tajjeb, ma tissib illi hu wkoll għandu twemmin qiegħed hemm taħt wiċċ l-ilma sewa u kieku s-soċjetà kienet differenti kien jarġa' joħroġ it-twemmin ta' dari kollu. L-ewwel ma titfaċċa ikun it-twemmin f'lajn ħażina, lajn ħażin. Din l-idea illi il-ħażen jew il-kontrarju jew id-dnewwa jiġi minħabba frott ta' xi ħadd ieħor, kienet kbira fin-nies nafin u ngħidu kifni. Għada hemm sewa x'imkien. Issa ma dal-fatt, il-bniedem ikun irid isib soluzzjoni, sewa ġifieri inti kontra lajn ħażina ħafna drabi xemm, id-baħħir, sewa baħħir. Ejja nibdew minn dak. Nanti Katarin dik kienet tbaħħar id-dar kull nhar ta' ħamis. Jew ma fi kull nhar ta' ħamis, ħafna drabi ġifieri darba fis-sena kont baħħar sewa 10 ġifieri mal-glorja. L-iktar meta il-glorja lejliet jew fil-lejl tal-għajt il-kbir. Kulħadd ibaħħar jaħslu t-tarbija f'xi banju insomma. Imma nanti kienet biex tagħmel affarijiet sew kienet tbaħħar kull nhar ta' ħamis. Issa nhar ta' ħamis, kull nhar ta' ħamis fil-parroċċja ta' Malta, proprji tagħkom ukoll sewa.
għalkemm jista' jkun bl-ilmenti tan-nies inqatgħu xi postijiet. Il-ħamis il-Knisja ddoq mota ta' niepen illi ddum xi 10 minuti għaddej jew xi kwarta insomma. Żejtun għadhom iddoqqu għal-volja ma noqgħodx hemm. Imma l-postijiet tant kibru illi mhux kulħadd għadu taħt il-Knisja, speċi fejn forsi ma tisma'homx. Ma iddoq il-mota tal-ħamis li qiegħda wara tal-limt biex tfakkar it-twaqqif tal-Ewkaristija. Għax l-idea kienet illi Kristu waqqaf l-Ewkaristija l-aħħar ċena il-ħamis imbagħad il-ġimgħa għatluh. Mela kun nhar ta' ħamis, Nanti kienet tbaħħar. Issa kienet tagħmel taġen bil-waraq ta' żebbuġ. Ir-riċetta ma nafx milux kellna taħdita hawnhekk illi kien hemm miktub li tagħmel ix-xuxa tat-tew, insomma, però saħna fin żebbuġ biss. Imma inti il-baħir irid isir sewwa mad-dar kollha, sewwa minn fuq għal isfel. Allura tibda minn fuq inti u trid taċċerta ruħek li hemm il-bib tal-bejt miftuħ, sewwa. U iddur kull imkien fil-kmamar, inkluż taħt is-sodda. Għaliex l-Zulla l-Faqsija, pereżempju, kienet tbaħħar darba u ħarġu la żewġ tixxu tenżol taħt is-sodda. U mnalla li kellha bib ta' barra miftew għax nkissru l porta. Ir-rapport tan-nies mal-ispirti, sewa, kien kbir. Pereżempju, ommi dejjem fuq ir-rapport tan-nanna, sewa, kienet tgħid il-dari darba kien hemm waħda illi kellha żewġ tixjaten żgħar fil-kaxxetta. Il-kaxxetta nafa sewjin, sewa, kaxxetta kienet komunisma fid-dar tan-nies tal-Irħula. Kien ikun fiha ħafna bil-lodda tan-nannu biċċa kbira. Jew ħwejjex kienet pariċ is-senduq, kienet pereżempju il-barbiet jiena min-naħa ommi mhux it-tzijiet kon ngħidulhom il-barba Anġlu Barba Ġebta. Iżew komuni, mbagħad darba xi ħadd sema lil oħti tgħid barba u kien ikkoreġija. Korreġita mara kienet ta' tgħid kelma mhux sew, mhux barba tzijiet. Insomma, il-barbiet kienu ma kellhomx mejda fir-razzett fuq kaxxetta kienu jieklu. U din insomma dil-mara kellha żewġ tixjaten żgħar ġol kaxxetta u ma setax teħles minnhom. Skont ommi, allura talbet il-konfessur u qalla x'għandha tagħmel. Il-konfessur qalla mur ħdejhom hu fidejk borza ġellews. Alla kisser il-ġellews, kul il-ġewża u lilhom tihom il-qoxra. U hekk għamlet u dawk ħadu għalihom u telqu. Konfessur veru. Imma da sens ta' rapport tal-ispiritualità man-nies, naħseb l-isbaħ eżempju huwa dan. Nanti u n-nannu kienu jgħixu f'dar pjuttost kbira iż-żejtun, sewa kellhom il-kopor insomma, ħafna kmara. U kien hemm n-nanna, u nannu sitt tfal, ommi inkluża, sewa tifla qalb ħafna subien. U darba flejla xitwija, din nixtieq tifqu ftit biex taħsbu, ġibu dwarkom tiftakru meta xi darba mar id-dawl, pereżempju. Ma tantx jistgħu timmaġinaw mal-art, ġifieri forsi xerba kontu għawdex forsi fil-kampanja bil-lejl, ġifieri meta tiftakar illi dari ma kienx hawn dawl il-raħal sewa fix-xitwa, meta il-fanal illi kien xel l-kart tal-fanali kien ilu l-intefa'. Dlam taqtaw sikkina, sewa, mhux tab xejn kulħadd kien isakkar bl-istanek barra sewa. Mela flejla bħal din. In-nies reqdin fil-kmamar fis-sodod fejn isibu insomma sewa fid-dar tan-nanna. Semgħu għaddej mit-triq. Ħoss ta' xi ħadd jagħmel ħsejjes faħxinu tal-biża' bejn annimal feroċi u xi sakranat sjedaj. U tant kienu koroħ daw l-ħsejjes. Illi n-nannu x'aktar f'xaqat sitta taħt sal-kub ta' hekk. Ittawwal minn xi toqba minnu dan. U mara xejn u qal lil Katarin fis-sodaq għadilha, Katarin, smajtu? U għammi qalet u n-nies kollha li kien hemm reqdin fid-dar, sewa mhux in-nanna biss, imma kull minn kull sodda tfal kollha kien. Għajjat, iwa, smajnieh, għax kulħadd werwer, datu. U kulħadd mar ħdej in-nanna tas-sodda, fil-sodda. U n-nanna sewa minn dejjem enċiklopedija ta' erf kbir.
qalet daka jiġifieri li mietet ruħ twajba. U kulħadd jistrieħ ftit, u xi ħaġa ma ta' tispjega, għall-inqas hemm spjegazzjoni, ma nanna taf, mela kollox under control. Forsi marru jorqdu, u fil-ħodu saru jafu illi kienet mietet kunsa ta' Fredu, per eżempju. Waħda li toqgħod ġosqoq ta' xejbe, ngħidu aħna. Mara armla, xieħa, tħobb il-kulħadd, talef u titmal tagħtes u l-klieb fit-triq, tagħti l-ħelu l-tfal, ma tgħid kontra ħadd, mara twajba somma. U mietet. X'kien ġara mela? Intom ma tafux il meta il-bniedem ikun moribond fuq is-sodda. Ikun hemm ix-xitan fuq naħa. U x'aktarx Kristu nnifsu sakemm ma jibbax li San Mikiel, u jaraw jkun qegħdin jikkustinjaw min se jieħu lil dik ir-ruħ. Issa jekk ir-ruħ tkun ħażina x-xjatan joħduha bis-sodda b'kollox. Imma jekk f'każ bħal da il-verda tkun daqshekk ċar, ix-xitan tilifha bleru u x'niexen. Mara twajba bħal dik, allura meta ara li tilef hekk ma xejn, ħareġ minn ġosqoq ta' xejba, jagħmel sturbju kbir, jidajju għajjat, li weħħax il-kulħadd. Min jaf minn fejn baqa' għaddejjax, minn għaw il-kuġina u forsi jaf mistaq ta' xejba, tinżel tirqloq briffa tiġi tax-xatt. Tiġi ma sax forsi malja. Imma da sens li inti tkun taf sewa li il-bieraħ bil-lejl kien hemm Kristu ġosqa jargumenta max-xitan, u x-xitan ħareġ tellif u kellu jitlaq il-barra bidu fidu. Kienet xi ħaġa li isserħek b'ċertu sens, ġifieri id-dinja żgħira tiegħek kienet tagħmel aktar kontrollabbli. Ġifieri hemm ħafna waħx imma hemm xi kontrolla. Fid-dar l-antika, u jiena l-ħaqtu tal-fenomenu, il-bejt kien post importantissimu. Ġifieri il-familja fis-sajf speċjalment kienet qatta ħafna ħin fil-għaxija fil-bejt, ġifieri aħna fuq il-bejt fis-setaħ postijiet tajbin, mhux il-bejt kullimkien. In-nies kienu jieklu u jorqdu fuq il-bejt. Jien niftakar sew, ġifieri ma kontx istarawhom kienu jkunu maħġubin sew, ma kont tisma' il-ċekċik tal-platti u l-frikat fuq ħafna bjut madwarek. Issa, mela bil-lejl, inti tara ħafna kwikeb, dak iż-żmien ma kienx hemm dal-light pollution jew illum, ġifieri niftakar jien tara ħaġa. U fost kwikeb tara wkoll xi kewba feġġejja, mhux hekk spiss fis-sajf għaddejjin. Issa ommi dejjem tgħidli, dejjem fuq istruzzjonijiet ta' Nanna Katerin, tgħidli Madonna kemm kont nibża meta kont tifla kont nara xi kewba feġġejja. Tgħidli qalt li kont indaħħal rasi ġon qiegħek u ngħid nostrok u tosturni sakemm tiġi l-mewt iġburni. Dik nostrok u tosturni sakemm tiġi l-mewt iġburni. Ġifieri mela għal-ommi sewwa fuq istruzzjonijiet tan-Nanna kienet xi ħaġa tal-biża' li tara kewba feġġejja. Issa dana iwassalni daqsxejn għal dal-punt għax jien hawnhekk kull l-ewwel tas-sena fl-ewwel tas-sena ilu ħafna li għadda, insomma nagħmel proponiment miegħi nifsi biex jekk issa jkun ma nimbagħadx man-nies għal-ilsieni. Ma ngħidx, ma debda. U se ngħidha din. Li tagħmlu li demmi ilma meta kull fenomenu kulturali Malti sewwa tippruvaw tqabbluh mal-Ewropa. Anki l-għana tgħidu hemm xi ħaġa fl-Ewropa, l-Ewropa, jien ma tistax tgħidu pereżempju qas fil-Mediterran, għalin biex tinkludu wkoll id-dinja semitika. Ħajdilkom għaliex. Għaliex fil-kultura li nafu aħna, għaliex għandu jkun hemm il-biża' mill-kewba feġġejja. Sewwa biċċa kbira, inti fil-kultura Ingliża l-inqas tara kewba tagħmel xewqa, sewwa ġifieri mhix xi ħaġa ħażina, pjuttost xi ħaġa sabiħa. Imma jien nasal biex ngħidlek dan il-punt biex noħroġ hawn jiena għal dil-ħaġa. Fil-mitoloġija misilma illi aħna konna nafu xi darba, hemm forsi spjegazzjoni. Aħna bħala nsara supposti li nemmnu fl-anġli. Irridu nħadux qegħdin fl-Evanġelju dak, ġifieri l-anġlu Alla ħabbar il-Marija u hija saret mill-Ispirtu Santu. U l-anġli deru niżlu jfarġuh fl-ort tal-Ġetsemani u l-anġlu deru lil San Ġusepp u fil-ħolm insomma eċċetera. Tafu li fil-mitoloġija nisranija hemm il-ġerarkija tal-anġli, hemm il-kwalitajiet, hemm l-anġli, arkanġli, serafini, kerubini.
qegħdin jassu l-bib tal-ġenna, l-puttini, insomma eċetera. Ġifieri daw il-kliem aħna nafuhom konna insomma u kollha huma Taljani, Latini insomma. Però fuq in-naħa l-oħra, sewa, hemm ġerarkija wkoll tal-ispirti l-ħżiena. Il-ġerarkija l-aktar qiegħda fin-naħa misilma imma aħna jekk tfittex sewa fil-kitba li hemm u mhux taħbija u taqrida, issib kollox. Pereżempju, fil-kuntest semitiku, l-ispirti l-ħżiena jaqgħu taħt il-kategorija jgħidulhom ġnun, singular ġinn, għalkemm fuq din hemm il-problemi, fil-klassiku tista' jgħid anke ġinn fil-plurali, ma jimpurtax il-ġinn. Aħna tgħidu l-ġinn nafu minnu aħna, sabax meta ngħidu xi ħadd li huwa miġnun, ifisser li għandu l-ġinn ġo fih, hekk tfisser proprja sewa. Issa il-kultura Ewropea kienet saret taf b'daw il-karattri meta xi ħadd xi 200 jew forsi 150 sena ilu qaleb għall-Ingliż il-ktieb Elf Lejl u Lejla. U minn dakinhar law l-Ingliż sar jaf bil-ġini tara din, il-ġini tara din mhux jgħid f'ġinn, ġinn li joħroġ minn ġol lampa, sar jaf bil-gul, l-gul, eccetera. Issa aħna għandna ħafna minn daw il-postijiet. Aħna mhux biss il-ġinn nafu x'inhu x'imkien, imma anki l-gul jaf bih vassalli, sewa jaf bih de soldanis, jidher li de soldanis, għalju serpent. U għandna il-ħares, il-ħares nixtieq ħafna ngħid, kieku daw il-karattri kienu, il-karattri mhux ta' min jemmen fihom, li kienu f'idejn ngħidu aħna Walt Disney, kien jagħmel xalata bihom, dawn kien huma interessanti ħafna. Il-ħares aħna tant żvalutajniha dil-kelma, illi għamminja li tfisser ghost, f'dak id-dar hemm il-ħares, imma il-ghost propja huwa ruħ bil-Malti hija ruħ. Ġifieri l-istejjer tar-ruħ jgħidu illi xi ħadd ngħidu aħna jkunu qatluh bl-ħtija jew kellha forsi ħalla xi flus għall-qudies u m'għamluhomlux u da baqa' jidher dak hija ruħ. Dak mhux ħares, il-ħares propja tfisser gwardjan, il-goalkeeper jgħiduru l-ħares bl-Arbi illum għax qed ħares il-asta. Il-goalkeeper dak. Tista' tħolġu fabbrika inti u tgħid il-ħares fejn jagħtaw, speċi sibli huwa il-gwardjani dwar. Mela il-ħares propja mhux istess ħaġa bħal ruħ, u taf inti għax l-istejjer tiegħu mhumiex hekk. Il-ħares huwa dak illi daħal x'imkien qabel ma tħalt int ġo xi dar ngħidu aħna. U dan jew jaċċettak jew ma jaċċettakx. Jekk jaċċettak itik anki flus tad-deb għalkemm jagħmel ħafna kondizzjonijiet. Jekk ma jaċċettakx, ħol xarek u ġib iż-żejt. Pereżempju, ommi kienet temmen bajnejha magħluqa fuq il-ħares sewa u tgħidha l-istejjer, ġifier kollha l-istejjer ikunu bil-laqam u l-post fejn. Sewa tgħidlek pereżempju lil wieħed jgħidulu l-labak illi kien joqgħod faċċuta ta' dwardu l-berbier ħdej ta' Savona tufu fejn. Dak il-ħares imlieħ bil-ġid, bil-flus. Għallu ma jekk tikol biċċa ġobon noqtlok. U darba kien biċċa ġobon u miet. Jew ikella lill-oħra lill-farruwa Alla daħlet ġodar. U kien hemm il-ħares. U Alla jekk ma toħroġ joħorġu kerba. U hekk kien għax bil-qata li ħadet ħarġet fuq ġodebut fuq ir-reffija. U darba oħra kien waħda li ta' ħafna flus u Alla titkellem xejn ma' ħadd u tkellmet u terra bebbux. Kien jaf jitkellem ħafna bil-Malta, il-ħares, u kien l-iskemi sabiħa din Alla jekk ma toħroġ joħorġu kerba. Għallu jekk tikol biċċa ġubon noqtlok. Sabiħa ħafna kien jaf fil-Malta. Jiġifieri dan ir-rapport sewa mela għandna l-ħares li huwa karattru. Pereżempju dak li kiteb Magri meta il-karattru jiltaqa' ma' xi ħadd u jgħidlu slim għalik sewa u jgħidlu li ma kienx il-slim qabel il-kliem kont nibilek bela u nġerrek ġera. Dik hija magħrufa wkoll anke fid-dinja Arbija, sewa ġifieri l-aħħar versi mhux les imma għax inti meta tgħid is-salam għalejkum sewa is-salam jiġi l-ewwel. Il-kliem is-slim jiġi l-ewwel, sewa hija matuta. Ġifieri hija marbuta mhix indipendenti, hija għandha dinja kulturali warajha. Sewa daw id-dinijiet aħna kollha nafuhom u li kieku dak li jkun
fil-fenomeni kulturali Maltin ma jqabbilx biss mad-dinja Ewropea, anki dak li huma qwiel ngħidu aħna, imma jqabbel mad-dinja Semitika li tant importanti għal-ilsiena, sew ilsiena kienu jiddiskrivuh bħala ilsien Semitiku, għalkemm illum naf li ħafna nies jinsistu li għott il-klim, għedilek iktar klim romanz issa minn Semitiku, so xiġifieri ma jridux. L-idea ta' da l-univers illi tista' tikkontrollaha, insomma, kont taraħ f'kull aspett. Pereżempju, darba nanna kellha Attusa. Illi tex kemm kienet tħobba. Attusa mardet. Imma nanna qatt ma kien iseħħadilha minn rasa. Illi l-Attusa toħodha ant il-vett, ma tarax. Allura x'għamlet? Għamlitilha Santa ta' San Martino de Porres, għax dak kien iħobb ħafna l-annimali, de Porres kien jitma' il-qtates, il-klieb, ma mhux biss, anke l-dawk l-annimali li l-bnedmin ma jħobbux, kien jitma' wkoll il-ġrieden. U meta jitmagħhom, dejjem diskors hommi fuq rapport tan-nanna, sema kien jgħidulhom issa morru lem issa sieb għaliex hawn ma jħobbkomx il-kawża. Kien jibgħahom. Allura speċi jekk da San Martino de Porres iħobb il-ġrieden ukoll, Attusa ma jħobbix, speċi u fil-fatt veru, fiqet il-Attusa sewa bil-Santa tan-nanna. Però u din ukoll qed se kolli nieħu nifs qawwi biex ngħidha insomma. Mela missieri bin in-nannu mhux da li ieħor ukoll issa nirrealizza li huwa intelligenti wkoll, għal-vorja miskin ma mar skola qatt ma jafx ma xi. Allura tista' tkellmu fuq ħafna affarijiet lill-missieri. Pereżempju waħda mill-affarijiet li jien nieħu gost inkellmu fuq anke biex forsi nimpressjona kemm nifhem hija fuq l-astronomija għax joħodha missieri sewa. Pereżempju darba konna qegħdin quddiem it-television u naraw rocket tiela. Sawa sta tafu kif tkun rocket tkun qisu lapes bil-ponta hekk tiela fuq. U missieri saqsix mistoqsija u jien ngħid da insomma. U qedlu pereżempju dakka bagħtu satellita ma sibx kienet fuq Mars dak iż-żmien fuq Giove, għax hu Giove fuq Jupiter. U jien noqgħod ngħidlu għax seguni daqsxejn għax hemm ix-xemx aħna fin-nofs aħna nduru magħha sewa. Qabilna nduru magħha hemm dik il-kewba li tiddi ħafna fis-sema dik hija eqreb lejn ix-xemx minnha. U ma terġa' eqreb minn dik hemm pjaneta oħra jgħidulha Merkurju, so Merkurju. Qed iddur ukoll max-xemx. Qed mbagħad tibqa' mjada xi waħda, mbagħad il-bogħod minnha sewa hemm Mars. Dik qiegħda l-bogħod xejn. U biex tmur hemm iddum xi sentejn sejjer. U mbagħad wara Mars hemm ħafna ġebel. Imkisser idur mad-dinja, ħafna ġebel. Mbagħad wara dak il-ġebel hemm Giove, sewa. U mbagħad ħafna wara hemm Saturnu, dak taċ-ċirku. U wara Saturnu hemm Uranus, u wara Uranus hemm Pluto. U kien hemm ommi qed tisma' bint in-nanna. Qed taħdem is-suf u qalet titaqbu sal-ġenna u jidħlu fuq Kristu. Tinstema taċċajtin, imma għodu aħsbu ftit sewa. Aħna mdorrin b'dil istampa wara kollox il-pittura fil-knejjes sewa hekk qed ngħidu aħna fl-Atti tal-Apostli hemm miktub illi Kristu wara li qam il-mewt 40 ġurnata wara il-mewt sewa ta' l-aħħar istruzzjoni l-Apostli u mbagħad intrefa minnhom u tela' il-fuq sakemm ġiet sħaba u għattietu. U San Pietru waħda mill-ewwel prietki li jagħmel wara l-inżul tal-Ispiritu Santu 10 ijiem wara qal lin-nies li se qatt jaraw il-bniedem ġej minn ġo sħab. U San Pawl darba kellu jikteb ittra lin-nies ta' Tessalonika għaliex xi ħadd għax San Pawl kien ukoll jipprietka illi l-biċċa se sseħħ
dal-waqt, għada, pitada, malajr. Kitbulu xinis, għallu l-isma, għallu da kif mis-Sirja u n-nannu miet u Kristu għadu maġiġ. U dak kellu jikteb itra. Morru għaraw ta' Tessalonika, li fost l-oħrajn, fost ħafna talim ieħor. Għallhom toqgħodu x'tinkwetaw. Għallhom għax meta it-tmiem jasal, meta Kristu jasal, bid-daqq ta' tromba u bil-leħen qawwi fis-sema, l-ewwel ma jqumu biex jilqawh, ikunu dawk ħutna li mietu fil-fidi. U mbagħad aħna nitilgħu warahom biex niltaqgħu ma' Kristu fl-ajru. Sewa, ġifieri jien naħseb li kieku San Pawl kienet ħares lejn it-television u kol kienet tieħxi penek hekk, jien jara dak ġifieri il-puntu da, il-viżjoni li kellu bin-nies ta' dari, forsi llum tinstema' daqs waħda redikola. Imma aħna x'għandna għandna viżjoni fuqha, minn floka. Ħanedilkom storja oħra miskina fuq ommi wkoll, Alla jaħfirha. Mommi kienet veru marra naiv, insomma. Darba kena kustjoni fil-kċina, bit-television, insomma, fuq il-klandestini li jiġu Malta. Dak kien snin ilu fil-bidu tal-proċessa. U għommi għalet ma jħassra da għax ma jilqawhomx. Aħna konna ngħidu jibqgħu ġejjin, insomma. U għommi taf il-problema fundamentali tagħhom x'inhi, taf di mhux politically correct, u għamma taf il-problema tagħhom huma li huma koroħ u suwed. Sawa għax kieku kienu sbieħ bħal Russi jinżawar minn jidur mal-arblu, kieku kollhom inqas problema, sawa problema. Allura darba bikbar innoċenza qalet u dak Kristu kif ma mexx il-kulħedd sabiħ bħulna. U aħna speċi li konna xbajn nismaw daw il-kretina ġdida, għaltinna u duket kważi ġifieri telaqt li oqra fi gizmej, għaltinna kelma waħda bess irid jgħid, mhux veru imma ġifieri aħna nitalmu li dak ejt kelma waħda biss u ruħi tkun infejqa. Sawa meta kien pereżempju fid-dajsa żejra fil-Maltemp u kien riet, għax kien ma tkun riet fil-Maltemp, ma kien riet u għajmuh. Għallu dan daqshekk u għallu jaqaf u waqaf ir-rieħ, mhux hekk, ġifieri mhux kelma rid jgħid u waqaf. Ġifieri dik hija d-dinja m'għandix tort miskina ommi li ħadet kollox letteralment, sewa dik id-dinja illi għalmu anki lilna. Issa aħna xi ġralna illi nafu li da mhux veru. Jew kellha mhux veru jew nara daqsxejn waħda stramp issa. Għajnuni ftit fuq di ġifieri sewa. Jiġifieri bħalma qal Alla lill-Adam aħna kif nafu li aħna rwenin. Sewa. Għaliex l-ispjegazzjoni koerenti ta' dak li naraw naħseb li naqset nieqsa jien. Sewa ġifieri għandna bżonn għada pitada xi ħadd irid itina spjegazzjoni aġġornata imma li tagħmel sens mid-dinja bl-istess mod ta' kif inti taħseb illi l-lejl li għadda kien hemm Kristu x-xitan jikkustinjaw fuq ruħ, sewa, illi kif toħroġ ix-xjatem minn ġol kaxxetta, kif ma taqqabx is-sema, insomma, u x'nafin. Naħseb illi rridu qegħdin fi stat fejn qegħdin nimxu fid-dlam aħna u rridu nsibu l-sorsi oħra fuq xiex nibbażaw l-etika u l-morali li naħseb li aħna tlifnihom. Qed inħares lejn l-alloġġ, insomma, naħseb illi wasalt fis-sieqa għalkemm naħseb ma jkunx tajjeb illi nieqaf jien għalkemm nixtieq nisma' xi kumment minn ħadd insomma mingħajr ġużigat ma jgħid xi ħaġa fuq id-dinja lingwistika li kienet tgħix fiha n-nanna sewa u n-nannu insomma wkoll ħalli niġbru kollox flimkien. Ngħidu aħna in-nanna ħafna drabi kienet tarmieħ il-ħoss tal-V mhux għax ma kienx taf tgħidu, qed tgħidu, ma ġbir biċċa kbira ma kienx tgħidu il-V. Dan huwa importanti ħafna sewa għaliex il-V litra V mhux qiegħda fl-alfabet tarbi, mhix. Laqas il-P jgħidu illi għan-nies ta' dari waħda mill-iktar kliem diffiċli kienet il-kelma vapur. Jgħidu kienu jgħidu wabur. Ma dik ma nafix jien, sewa vapur. Imma naf żgur in-nanna kienet telimina ħafna mill-vejiet. U tagħmilhom we, sewa ċwiewet kienet tgħid u ċewe u ċewette. Ċewette u ċwiewet. Ġib iċ-ċwiewet law, ċwiewet. Konserwe. Mhux konserve, konserve. Konserva kienet komuni ħafna kulħadd jixtieq bin-niskolat konserva. Il-gwer, mhux il-gvern.
tajt il-gwer ġabru suldut, il-Zeppi, il-gwer. Ketajt iwa, mux iva, ma dik għandika. Mux qed ngħid ma kienx taf tħoss il-ver, jigurit, għax per eżempju, meta wara ħsibt fuq dal-fatt, jiena tal-għor per eżempju meta tgħid ir-riħi venven. Ma kienx qed naħseb li qed tgħidha. Imma żgur jgħid il-gwer, ċewette, kunserwe u x'nu fien, dik waħda. Issa, l-istess il-ħakma li kellha fuq il-lingwa, xi kultant kienet timpressjona anki lili. Ngħidu aħna darba qed titkellem ma' missieri. Qed tispjegalu għax il-nanna kienet mara tar-raba wkoll, insomma, li meta x-xitla tkun fit-tali ċirkustanza. Dix-xitla jkollha tendenza li titla' il fuq u ma tagħmilx friej. Issa biex niddeskrivilkom dan fenomenu jiena kelli nuża ħafna kliem u ngħid ħafna sinjal. In-nanna qatlu l-missiera qatlu għax meta jiġri hekk ix-xitla tisserdek u ma tferreħx. Tisserdek, tagħmel bħas serduk, is-serduk, mhux serduq, bħalma tgħidu tal-ibliet, serduk. Tisserdek u ma tferreħx, ma tagħmelx friaj. Darba meta tiftakru ħafna snin ilu kien hemm il-gvern Mintoff kien rebaħ il-Parlament b'siġġu wieħed fis-sebgħinijiet u mbagħad kien hemm ċertu baldakkin li kien qaleb qasam il-kamra u n-nanna ġiet id-dar u qalet allura du kollu fuq xi lewm għax lewmu u qalt li allura issa kemm qegħdin bil-att. Kemm qegħdin 29 kemm qegħdin bil-att. Ma nafx ġwiesa. Jew pereżempju iż-żejtun kien fetaħ ħafna snin ilu l-ewwel self-service ma kienx fil-marsa. U l-ewwel darba li n-nanna li daħlet jew insomma ikkonoxxi da. Illi ma kienx joqgħod igżwirlek u dan. U għad li għandu sabiħtu għandu ħafna affarijiet, għad li ma kollox tan-newl. Tan-newl, għax ġifieri tnil għalih, aħna n-newwel. Tan-newl, ġifieri inti tnil għalih inti, mhux itiku, mhux igżwirlek, kollox tan-newl. Nannuwi, il-bravu dak kien juża wkoll, kemm mhux spiss, il-kelma amman. Sabiħa ħafna kemm amman qiegħda fid-dizzjonarji. Jgħidlek pereżempju jgħidlek amman la tikber. Jiġifieri eventwalment sewa tikber. Ma kienx iżda spiss, ma kien jaf. Jew darba kien qalli kont tiwi għal daqsxejn fwiet tal-fenek. Tiwi jiġifieri kont imlebleb speċi ma kont naqalija fid-dizzjonarju it-tiwa it-tija bħala konkupixxenza. Għara kemm kelma sabiħa, kont tiwi. Riċentement, biex wieħed ikun jaf li mhux in-nannu biss kien stram, sewa ġifieri kont titkellem ma' waħda armla miż-Żurriq. Jiġifieri mhix ħafna kbar minni din, anke xi daqsi pereżempju. U dinha mitil għar-raġel milux insomma u r-raġel kien ħobb jarma b'xi mejda biex jagħmel ħobż biż-żejt u kien tagħmel ħafna fliexkani bil-kappar u insomma. Imma miet ir-raġel insomma u kien tagħmel il-kuraġġ biex toħroġ hi wkoll l-istalli tirasa. U jiena tila il-birgu se jagħmlu dak il-birgu festa u tila ma titħajjax tmur fuq it-telefon. Qalt li tiwi qed hu biex immur tiwi, ġifieri wkoll l-istess bħalma n-nannu kien tiwi, sewa għal babiċċa fejn tiwi għandha xewqa kbira biex tmur, sewa. Ġifieri in-nannu darba kien qalli kelma. Kont nafa bid-dizzjonarju jien imma darba kien fuq argument intellettwali immens. Nannu kien qed jgħid illi fi żmien l-Ingliżi l-affarijiet kienu jimxu fuq ir-rubini kollox kien tajjeb. U mbagħad il-Maltin li fottew kollox. U għalli għax pereżempju dar inti kien ikollok bżonn wieħed jaħdem fir-raba kien jiġi jgħidlek tridux għaż-żieqa. Kalmi sabiħa din, aħna tiftakar fil-kodba ta' m'intom xjuħ daqsi. Kienu jgħidulna intix nisrani, tiftakar intix nisrani. Dak kienu jgħidu tridux għaż-żieqa. Xi ħadd jażaqlek ġifieri
Għalli u jek kollok bżon, għalli kont tabdu, għalli u inti t-tieħ xaħuġa zaħira. Għalli kun kontent, kun kontentent. Għalli l-lum t-tuqot t-tieħ children's allowance u l-bonus u dan. Għalli ħawdu kollox. Għalli għax duri, kienaw ħefne, illi jgħajxu bis-sisija. Bis-sisija. Għalli jieħdu l-ftit minant il-ħefne. Għalli u rabbew anki familji kbur bis-sisija. Is-sisija, s-siba fid-dizzjonari, kont nafa jinax fid-dizzjonari. Tfisser it-talb, bit-talb, titlob ġifiri. Ġifiri kien jafa nannu kon. L-interessanti huwa dan. Xaktax, ma nafx Carmen taqbix minna, xaktax li l-istess kelma l-lum fl-arbi hija l-kelma sija, tfisser politika. Imma n-nisel huwa, milux kon qed naqra, jew ilu ftin insomma ktib, illi jagħti xi qwil Tunezin. Tiskanta x'kien hemm pereżempju jien naf anki taqra ngħidu aħna mhux kull iswed feħme, mhux kull abjad xeħme, dak mhux Malti. Ma darba kien hemm dal-qawl ukoll. Illi dal-qawl tgħidu mara skont il-qawl imma jingħata għal xi ħadd illi jiftaqar. So jiftaqar jitlef ġidu ngħidu għana. Tafu li fid-dinja qarbija insomma jekk mara naf jekk missiera jew ir-raġel jitlef il-ġid għax tispiċċa bejt waħda wara qudiem hi wkoll. Il-qawl jgħid hekk ara. Ma da qed tgħidu xi ħadd mara li ġiet fil-faqar, seba? Nixrib kesi, nixrob il-kies, nixrob il-velenu, nixrib kesi u norqod ma' nesi u norqod ma' nesi, nixrob il-velenu u mmut, sewa, ekk u ma jqulux sisija bint sesi, ma jqulux dik sisija tallaba bint sisi, bint tallab, sewa. Probabli l-lum tom jibqaw ċassati lejja, probabli nannu kien jifema ġittaj, s-sisija hija t-talb, sisi huwa min jittallab, raġel u mara tkun sisija. Kelma oħra illi kont nismaħħa fil-kuntest ta' daw in-nies il-kelma tinġela. Tinġela. Innan ma kienx juża, iktar tan-naħa tan-nies tal-qrendi kienu jużaw għadin. L-argument ikun da, per eżempju, jekk tkun ma tifleħx, għadu għahne, tieħu boqqa brudu, tinġile. Sawa? Jew tħures la jisseme u l-ajru kun ilu ħafna mħawat, jgħam xeta tajt, inġile naqra l-ajru kemm ilu mħawat, sawa? Ġif tijaw. Jew ximara illi ma tkunx sabiħa ħafna, u dara, zabat wiċċa u zabat daqxaj xare u nġliet. Din hija kelma importanti nħossin għax tinġela għalkemm imeruni fuq di, ġifieri forsi m'għandix raġun ukoll. Aħna nafu bil-kelma ġilwa fil-Malti, sewa l-ġilwa. Issa desoldan semmija, sewa f'kuntest meta ħafna nies ma kienu ġafu x'fisser, għalinna li kienet tfisser il-purċissjoni li tagħmel l-arusa mid-dar għall-Knisja. Imma l-ġilwa hija magħrufa fil-kuntest Arbi, Mislem, mhux Mislem biss Arbi, biex maġa l-insara wkoll. Il-ġilwa hu dak il-mument meta biex nitkellmu b'terminoloġija li nifhmu aħna, meta r-raġel fuq l-artal jgħid lill-qasis jgħidlu inti trida lil dejja iva rrida, u li jgħidlu tridu lil dejja iva rridu. Bl-Ingliż jgħidu you may kiss the bride, issa sewa dan. Dik il-ġilwa propja fil-kontest, il-ġilwa hi meta il-raġel u l-mara, issa. Fil-fatt meta tikxef wiċċa fieri, ma jistgħu jaraw lil xulxin u eventwalment imorru fis-sodda l-ewwel darba, sewa. Għax il-ġilwa hi ir-release speċi, pereżempju f'kuntest tas-sufi, tas-sufin. Il-ġilwa tas-sufi hija l-estasi li jitla fiha meta hu jiltaqa' ma' Alla. Sewa l-argumentu li hu mhux tad-dinja ma ta' Alla, meta jiltaqa' ma' Alla, dik hija l-ġilwa tiegħu. U l-ġilwa ta' oriġinarjament mhux qed ngħid li għadhom tal-arus u l-arusa huwa meta jistgħu
jiggawdu l-xuxin. Sewa li qabel kienu jridu jisommu daqsxejn xuxin jgħidu ħaseb wara jbusa speċi issa jistgħu marru. U dik hija l-ġilwa tagħhom. U l-ġilwa milli nista' nifhem dak li qrajt fl-Encyclopedia of Islam hija wkoll l-isem ta' ktieb tas-Sufis, speċi li dawn li tilgħu wkoll festasi bil-kant. Jiena naħseb illi ikun aħjar li nieqafaw, sewx inkella ma nejjew wisq. U għandi ċertu kurżità biex nara jekk għandkom xi reazzjoni. Ja forsi xi stejjer intom minn naħa tagħkom xi mistoqsija li jista' iqanqalli lili xi tifkira sewwa u niddiskutu xi ħaġa. Jekk m'għandkomx ma jkun ġara xejn, speċi ma ħadd gost nitkellem magħkom, tama li tifhmu illi jekk kien hemm mumenti meta xi affarijiet kienu taċċajt ma kienx hemm il-ħsieb illi jkunu taċċajt dal-affarijiet f'żożiti fixkluni daqsxejn li sewa xi il-fatt li inti qed tagħmilha ma' ambjent li tħoss illi mhux qed iwieġeb għad-dinja li qed tħabbat wiċċek magħha inti fil-realtà kien daqsxejn problem, però llum tax kemm jien grat u kuntent sewa li għandi dil-perspettiva ġdida, perspettiva li forsi mhux daqshekk komuni fuq il-ħajja tan-nies tar-raba jew ta' il-Maltin tal-irħula ta' dari. Grazzi li smajtu.